Ir-rapport internazzjonali eżamina l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel f'170 pajjiż minn madwar id-dinja. Il-parti li ġiet ippubblikata tibbaża fuq il-prezz taż-żejt ta' Novembru tas-sena li għaddiet meta kien ilaħħaq il-$81 l-barmil. F'dan il-perjodu f'pajjiżna l-fuel kien qed jinbih $163 l-barmil, 17 ċenteżmu Amerikan aktar mill-prezz meqjus l-ogħla fl-Istati Uniti. Ir-rapport jikklassifika lil Malta bħala pajjiż intaxxat ħafna, it-19 l-aktar intaxxat fuq id-diesel u l-35 l-aktar intaxxat fuq il-petrol minn 170 pajjiż. Malta tikklassifika fil-kategorija li fiha l-pajjiżi qed jużaw it-taxxi biex jiġġeneraw dħul. L-istess rapport tas-sena ta' qabel kien ikklassifika lil pajjiżna bħala t-tielet l-ogħla fit-taxxi fuq il-petrol u d-diesel fl-Ewropa. It-taxxa fuq id-diesel ilha klassifikata bħala waħda mill-ogħla mill-2002, iżda t-taxxa fuq il-petrol ilha f'din il-kategorija mill-1998. Min Jannar tal-2010 l-prezz tal-petrol żdied bi 30 ċenteżmu, ekwivalenti għal żieda ta' 27%. Matul din is-sena, kull xahar il-Gvern ħabbar żieda fil-prezzijiet tal-fuel.